Fil-Palazz ta' San Anton, ir reġina Elizabetta t-tini laqat uffiċjali mal-President tal-Republika u l-Prim-Ministru. Spikkaw ir rigali li nataw bil-President tat-tini l-Reġina pittura ta' dar li kienet fi fil manġa meta kienet toqot malta bosta snin ilu. Pittura tal-artist Edwin Galia li zgur set nissel nostalġija l-Reġina u l-żewġa id-Duka ta' Edinbara li fl-imkien eċu f'din id-dar qabel ir reġina ħadet it-tron. Fil-fat, il-reġina instemettejt li għaxa ħaġa sabiħa ħafna. Id-duka kien prezentatu kolb selezzjoni ta' prodotti għawċin. Il-reġina Elizabetta t-tini li l-President ta' Malta bizzilla ta' d-deb maħduma minn Cluny Lace Company Limited u Balta l-Frott ta' Royal Crown. Minbarra barra li għaddew rigali lil xulxin, iż-żewġ naħat tkellmu u kol dwar il-relazzjonijiet eccellenti bejn iż-żewġ naħat. San Antonio, il-reġina kella u koll laqa uffiċjali mal-Prim-Ministru. Laqa li kienem prezenti u kol membri tal-gvern taż-żewġ pajizi.